Minn nhar it-Tnejn se tinfetaħ temporanjament it-triq magħrufa bħala tal-Baċir Numru 7. Dan bilan li tittaffa xi ftit il-problema tat-traffiku fil-Marsa għal dawk li joqogħdu n-naħat tal-Kottonera, Ż-Żabbar u l-Fgura. It-tħul se jibqa' kif kien fil-passat min-naħat Kordin, iżda se tinbidel in-naħat tal-Ħruġ. Kif spjegalna l-manager għad-Dipartiment tal-Infurzar fiħdan Transport Malta, Clint Aqsisa. Ir-rotta se tkun kważi bażikament kważi l-istess, se nkunu miftuħin automatikament minn naħat Kordin, minn niżla li tillidjak minn niżla ta' għindwieli biex niġu ġewwa l-Baċir numru 7. Din id-darba flok se nibqgħu se nduru dawra sħiħa mal-Baċir, se nibqgħu sejrin dritti u se noħorġu Albertown. Albertown induru nerġgħu jillidjaw għall-Marsa. Bekk se nkunu qed nippruvaw nindirizzaw u naqsu daqsxejn taffu daqsxejn it-traffiku li jkun tiela kollu ma' roundabout. It-triq se tkun miftuħa mit-tnejn sal-ġimgħa mis-sitta sad-disa u nofs ta' filgħodu u minnha ma jistgħux jgħaddu vetturi kbar u kummerċjali. Kien wara diskussjonijiet bejn il-Ministeru għat-Trasport u l-ħabb marittimu li ġie deċiż li t-triq terġa' tinfetaħ dan wara x-xewqa li wera l-pubbliku stess għall-aċċess għat-triq li kienet isservi biex jittaffa it-traffiku fiż-żona. Iżda l-kooperazzjoni ta' kulħadd isservi miet l-udeb. Għal daqstant Aqsisa appella l-kooperazzjoni tal-pubbliku u jsegwu s-sinjali li jkun hemm. Nappella lil poplu kollu, l-pubbliku kollu li kull min jkun għaddej fl-ewwel ġranet ħaj jimxi ma' science, jimxi mal-membri tal-uffiċjali tal-sigurtà, tal-uffiċjali tal-pulizija, li ma ssirx overtaking u kulħadd ma jabbużax mill-speed ġewwa it-triq. Peress li l-ftuħ tat-triq huwa temporanju, il-Ministru għat-Trasport u l-Infrastruttura ġew Mizzi spjega kif il-gvern qed jaħdem biex tinstab Alternattiva fit-tul. Ħanippruvaw fl-immedjat ukoll kemm temporanjament nieħdu passi sakemm imbagħad kif qed jiena li nagħmlu wkoll tip ta' tgħida lejn oħra parallel mal-perimetru tal-Marsa xi building biex ikun permanenti mbagħad u ovvjament dik qatt joqosna ftit xhur sakemm nibnu dik it-triq ukoll.